Kif kien imwiegħed fil-manifest elettorali sax-xahar ta' Marzu tas-sena 2014 għandhom jorħsu l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Dan huwa riżultat ta' kif il-gvern preżenti irnexxielu jibni politika għall-enerġija li diġà bdiet tagħti l-frott. Eżempju ta' dan huwa l-ftehim li ntlaħaq bejn il-Gvern Malti u l-Gvern Libjan dwar ix-xiri taż-żejt u tħaffir taż-żejt f'żoni kontestati. Li ma ftehim ikompli jsaħħaħ relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi ġirien. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta ġie mistoqsi mill-ġurnalisti wara li jagħmel żjara fil-Knisja tal-Vitorja fil-Belt. Meta kienet iwieġeb għal aktar mistoqsijiet dwar il-ftehim mal-Libja, il-Prim Ministru qal hekk. Huwa sejf li ngħidu li l-Memorandum of Understanding huwa pass importanti ħafna l qudiem mal-pajjiżna u għedna jien stess kontu preżenti naħseb ħafna minnkom nhar it-tnejn li għadda, tkellimna jiena u l-Prim Ministru Żejdan anke waqt il-press conference li dan il-ftehim jidħol fis-seħħ kif il-Libja ittella il-fornitura tal-żejt tagħha għal livelli aċċettabbli. Dan huwa riżultat ta' ħidma li bdiet ftit xhur ilu fi Tripli il-Libja, hekk kif delegazzjoni tal-Gvern Malti mmexxija mill-Prim Ministru kellha taħdidiet mal-Gvern Libjan dwar diversi oqsma. Min-naħa Libjan they're delivering, qed inkunu realistiċi, dan huwa cushion li l-Gvern kiseb dak li ma nkisibx 25 sena u kiseb f'5 xhur.